Skont il-Ministru tal-Ekonomija, kumpaniji bħal Binance kellhom joħolqu investiment u xogħol f'pajjiżna. Fil-fatt, fl-2018 Changpeng Zhao kien ippreżentat minn Silvio Xkembri bħala wieħed mill-luċċu ewlenin tal-Blockchain Island Maltija u llum, 5 snin wara. Zhao spiċċa ammetta l-akkużi ta' frodi quddiem id-Dipartiment tal-Ġustizzja Amerikana u kellu jċedi postu minn kap eżekuttiv tal-kumpanija Binance. Lura fl-2018 il-kumpanija Binance Holdings Limited ġiet ippreżentata mill-Gvern tal-Labor bil-pompi kollha quddiem il-poplu Maltewawċi, kumpanija illi kienet se tinvesti sostanzjalment fl-ekonomija Maltija. Iżda, minflok din ġiet investigata mill-Amerikani u b'kasbra mill-Ċiniżi. Filwaqt li Zhao irid joħroġ minn butu madwar $50 miljun Amerikan, il-prosekuturi qed jiddeskrivu din is-sentenza bħala waħda storika u daqq oħra għall-industrija tal-kripto. Grazzi għall-investigazzjonijiet imwettqa mill-investigaturi Amerikani ħareġ fid-der illi l-kumpanija ta' Zhao naqset milli tirrapporta aktar minn 100,000 tranzazzjoni illi għamlet ma' organizzazzjonijiet terroristiċi fosthom l-Al-Qaida, Hamas u l-ISIS. Dan fil-waqt li saru wkoll xi tranzazzjonijiet ma' siti online iddedikati u mifnija b'abbuż sesswali fuq tfal. Issa il-kumpanija Binance spiċċat f'pożizzjoni fejn ġiet obbligata toħroġ $4.3 biljun Amerikan. F'pajjiżna ripetutament tqajmu dubji dwar il-permanenza ta' din il-kumpanija madankollu kien l-istess Ministru Silvio Xkembri illi waqt li kienu qed iwedu lill-poplu l-aħjar żmien kienu qed jippoppaw spalla ma' spalla ma' kumpanniji tar-reputazzjoni ta' Binance.